L-atleta lokali David Mikallef u t-tim tiegħu wettqu sfida straordinarja ta' 330 km bejn il-ġimgħa u l-ħadd bilan li jinġabru l-fondi għal fondazzjoni Inspire li kbar għaqda volontarja f'pajjiżna li tipprovdi servizzi għal persuni b'diżabilità. L-isfida li damet 3 ijiem kienet tinkludi minn dawra bir-rota madwar Malta, għawma lejn Għawdex u ġirja madwar Gżira u Ċija. Minn hemm Mikallef reġa' lura lejn Malta biex iwettaq it-tieni dawra bir-rota madwar pajjiżna. L-isfida intemmet bawma lejn Kemuna u lura fejn Mikallef wasal il-Marfa il-ħadd għal ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu. Kruta One News kien preżenti l-ħadd filgħodu fejn ħallew reazzjonijiet tal-atleta. L-sfida lan tagħha ġie mill-ħuq doppju. L-ewwel waħda hija qed niġbru l-fondi għall-Inspire u l-oħra l-lestu l-sfida li kellna qudiemna. Żied jgħid li dan ma kienx isir possibbli mingħajr it-tim tiegħu. Kelli l-għajnuna ta' ħafna ħbieb li qatt ma ħallewni waħdi. F'kull ħaġa li għamilt dejjem kien ħbieb miegħi li għenuni, gwidawni u dejjem mxejna flimkien. Fl-atletika Mikallef għandu rekord nazzjonali tad-double Ironman u wettaq ukoll diversi maratoni oħra fosthom il-Maraton de Sable, Stelvio Gran Fondo u Ultra Oceanman.